Għaddejjin fl-aqwa tagħhom it-tħejjiet tal-attività politika tal-Partit Laburista li se ssir il-ħadd li ġej fit-Teatru Orfeum fil-Gżira. Din l-attività li tibda fl-10 ta' filgħodu se tkun ċelebrazzjoni tal-kisbiet u l-miżuri soċjali u ekonomiċi li tħabbru fil-baġit tas-sena d-dieħla. Il-budget deskritt bħala l-aqwa wieħed favur il-familji u l-ħaddiema jinkludi tnaqqis fit-taxxi, żidiet fi-Children's Allowance u fl-In-Work Benefit, kif ukoll żidiet fil-pensjonijiet u l-istipendji. Dawn il-miżuri qed jiġu ppreżentati grazzi għall-ekonomija b'saħħitha li tħares lejn futur b'ottimiżmu. Il-messaġġ ewlieni tal-attività se tkun dwar kif il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela qed iħares lejn il-pass li jmiss biex jkompli jsaħħaħ il-bażi ekonomika u soċjali ta' pajjiżna b'mod iżjed sostenibbli. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru mistenni jressaq viżjoni ċara dwar il-futur u l-mod kif il-pajjiż jista' jibqa' jimxi l quddiem fuq pedament ta' stabilità u solidarjetà. One News tkellem mal-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid Mackay fejn stieden għal din iċ-ċelebrazzjoni lil dawk kollha li jemmnu fil-progress u l-għaqda biex flimkien bħala pajjiż u partit tkompli tintwera l-enerġija u l-fiduċja fil-ġejjieni ta' pajjiżna. Nemmnu li bħala Partit Laburista minkejja li baqa' ħafna xi jsir, però dan kien budget illi rridu niċċelebrawh. U propju dak li ħankunu qegħdin nagħmlu nhar il-ħadd filgħodu. Ġewwa t-Teatru Orfeum fil-Gżira mill-10 il quddiem fejn flimkien mal-Prim Ministru ħankunu qegħdin niċċelebraw daw il-kisbiet li l-familji Maltin u Għawċin kollha ħajkunu qegħdin jibbenefikaw minnhom.